tkompli tikber u titqal sħaba sewda fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat, hekk kif il-Gvern jinsab f'ferneżija biex jipprova jagħti kull xaq ġdid li qed ifaqqa wieħed wara l-ieħor wara dokumentarju xokkanti li der fuq it-televiżjoni Franċiża. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jinsisti li dwar dan il-każ trid tintrefa ir-responsabbilta politika. Dal-Gvern għal darb'oħra bl-iktar mod fqir u fil-medja internazzjonali storja oħra taħmiġ kontra pajjiżna. Iva, tittieħed ir-responsabbilta. Id-dokumentarju jikxef dak li jidher li hu l-mod dubjuż kif qed titmexxa din l-iskema u li fiha daħal saħansitra l-Prim Ministru. Dan fl-istess waqt li kif ġie żvelat mit-Times, Kastilja qed tibqa' żomm moħbija l-lista tal-persuni li qed jippromuovu l-iskema tal-beħ tal-passaporti barra pajjiżna. L-aktar skandlu reċenti faqqa meta ġurnalisti Franċiżi indegaw b'mod undercover kif taħdem din l-iskema u kemm hu faċli li wieħed jikseb passaport Malti. U maltaqgħu mad-ditta ketkuti kawki li huma responsabbli għal beħ ta' qatt kbir ta' passaporti Maltin lil persuni li jifilħu jħallsu. Il-ġurnalisti Franċiżi tkellmu ma' wieħed mid-diretturi li tul il-laqa assigura lil Franċiżi dwar il-ħbiberija intima tiegħu mal-Prim Ministru sa minn żmien l-iskola. Quant au Premier ministre, j'étais à l'école avec lui. Mais c'est fréquent à Malte. C'est une petite île. Mon père nous conduisait à l'école et on s'invitait à nos anniversaires. On s'entend très bien. F'tentattiv li jipprova jagħti xturu u jiddistanzja ruħu mill-istorja, il-Prim Ministru ħareġ jgħid li l-ketkuti kawki jafu biss għax kienu jużaw l-istess trasport tal-iskola. Fil-fatt, is-sit Lavin Malta ħarġu wkoll qatt ta' ritratti li jixdu r-rabta mill-qrib li għad għandu l-Prim Ministru ma' ketkuti kawki. L-istess ġurnalisti Franċiżi jitfgħu dawl ukoll fuq l-allegat pressjoni fuq ministri tal-Gvern minn nies fin-negozju fejn jintweraw kol filmat tal-imprenditur Luke Ketkuti. Il a envoyé un texto au ministre du disant « Il faut qu'on aide la famille Ketkuti. Ils nous ont toujours aidés et on doit leur donner une partie de la plage. » F'parti oħra tal-filmat jidhru wkoll persuni rrabjati meta kameras ikunu qed jiffilmjaw il-mafkar ta' Daphne Caruana Galizia fil-Belt Valletta. Buħut jispiċċaw jirritaljaw u jtajru kull ma jaraw qudiemhom. Vous ne l'aimiez pas? Non, pas du tout. C'était une pute. Mais maintenant, elle est morte. Terminé. Une journaliste a été assassinée. Je m'en fous. Enlevez tout ça. Ce monument n'est pas un putain de cimetière. Waħda mill-istqarrijiet li l-aktar tixxokkja wieħed mir-rappreżentanti jispjega kif fil-proċess biex tikseb il-passaport Malti b'din l-iskema jistgħu jgħalqu għajnejhom u jduru mar-regoli. Dan apparti li l-produzzjoni tirreferi għat tmexxija tal-Gvern f'Malta bil-frażi ġenna ta' korruzzjoni.